Malta u l-Arabja Sawdija qablu dwar ħtieġa li jkun hemm aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fuq numru ta' setturi fosthom dak tal-kummerċ. Dan ħareġ minn laqgħa bilaterali li kellu l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Ian Borg flimkien mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Arabja Sawdija, il-Prinċep Fazil bin Farhan Al Saud. Din hija l-ewwel darba f'47 sena ta' relazzjonijiet bilaterali li Ministru tal-Arabja Sawdija iddeċida li jiġi f'pajjiżna bl-uniku għan ikun ta' laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti. Dan ifisser kemm Malta għandha rispett u anke jekk pajjiżi ħafna ikbar minna u huma anke mexxejja fil-reġjun tagħhom f'dan il-każ fil-Golf u allura fid-dinja qarbija jagħtu widen għal dak li għandna x'ngħidu. Hawnhekk il-Ministru Borg fakkar kif Malta se jkollha f'idejha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Magħquda fis-sentejn li ġejjin. Il-Ministru Ian Borg saħaq li permezz ta' din il-laqgħa qed jintbagħat messaġġ ċar li wasal iż-żmien li relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi tiżviluppa b'mod partikolari fl-oqsma tal-ekonomija u l-kultura fost l-oħrajn. Iżda wkoll il-negozju, il-kummerċ illi tant huwa anke mixtieq minn negozji u negozjanti u kumpaniji Maltin illi anke jesportaw jkollhom aċċess għal swieq kbar bħal dan. Il-Ministru Borg kompla jgħid li jemmen li 3 setturi oħra li hemm potenzjal qawwi ta' kooperazzjoni dwarhom huma s-settur edukattiv, kulturali u turistiku. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Arabja Sawdija qal li jinsab ottimist ħafna li din iż-żjara f'Malta se tkun qed isservi sabiex jissaħħu relazzjonijiet eċċellenti li jeżistu bejn iż-żewġ pajjiżi mhux biss fuq il-livell politiku iżda anke fuq dak kummerċjali. Huwa sostna li bħala pajjiż l-appoġġ ta' Malta f'fora internazzjonali dejjem kien apprezzat u awgura lil pajjiżna kull suċċess fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda.